Tomorrow's Blossoms, Teaching the AI of the Future about Creativity and Emotions. Proġett kollaborattiv imsejjes fuq il-bini ta' pontijiet bejn l-intelligenza artifiċjali mal-arti. Mod li l-konnessjonijiet iwasslu dak li kien diġà nħoloq b'mod konvenzjonali fiż-żewġ setturi. Il-wirja fil-planetarium tal-esplora timra fl-estetika u fid-dettall artistiku, b'ritmi mużikali oriġinali li nkitbu għal-grafika ibbażati fuq tpinġiet artistiċi ta' Selena Sherry. Selena spjegat li l-qafas tal-5,000 tpinġija huma bbażati fuq l-emozzjonijiet umani. Ta' meta jiena npitter, l-emozzjonijiet tiegħi u l-ambjent tiegħi u dak li nkun qed ngħaddi minnu jaffettwaw il-prodott tal-pittura tiegħi. Id-direttur xjentifiku u tekniku tal-proġett li jirrappreżenta lill-Istitut ta' Xjenza Kreattiva u Arti, is-CSAI, Angelo Dalli, qal li l-AI huwa settur li jirrappreżenta opportunitajiet li għadhom qegħdin ikunu żviluppati fosthom il-konnessjonijiet bejn l-emozzjoni u l-kreattività. Waqt l-attività kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn Xjenza Malta u l-Creative Science and Arts Institutes għal aktar kollaborazzjoni f'dan ir-rigward li kienu preseduti mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonici, u mis-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Keith Azzopardi-Tanti. Il-Ministru Owen Bonici qal l-eżibizzjoni hija prova ċara tal-potenzjal li hemm bejn l-arti u l-intelligenza artifiċjali. Din il-kollaborazzjoni tisboq il-konfini tal-kreattività. Qal li l-AI tista' ġeddet l-arti. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Keith Azzopardi-Tanti qal li l-eżibizzjoni turi kif ix-xjenza, l-arti u t-teknoloġija jistgħu jkunu pedament sabiex il-kreattività umana tingħaqad mat-teknoloġija u sservi bħala ispirazzjoni għal ġenerazzjonijiet.